studju li sar mil-World Giving Index u li ġi rapportat mil-ġurnal Malta-Star.com juri kif Malta hija fost l-aktar pajjiżi ġenerużi fid-dinja. Minn total ta' 13 pajjiż fil-naħa t-isfel tal-Ewropa, Malta hija l-aktar pajjiż ġenerus. Malta klassifikat fuq quddiem net fejn tidħol il-ġenerożità tal-Maltin f'xahar wieħed biss. Madankollu meta tqis kollox Malta klassifikat fil-21 pajjiż mill-145 pajjiż intervistat. Dan ifisser żewġ postijiet l-isfel minn kemm il-Maltin kienu ġenerużi fl-2011. Fl-2010 Malta kienet it-13 pajjiż l-aktar ġenerus. L-Awstralja huwa l-aktar pajjiż ġenerus fid-dinja. Warajhom bat jiġu l-Irlanda, il-Kanada, New Zealand u l-Istati Uniti tal-Amerika. Fil-waqt li mbagħad warajhom jiġu l-Olanda, l-Indonezja, l-Ingilterra u l-Paragwaj. F'kull wieħed minn dawn id-disa' pajjiżi tal-anqas nofs il-popolazzjoni tipparteċipa f'xi waħda minn tliet attivitajiet ta' ġenerożità. Jew ta' il-flus, jew tagħmel xogħol ta' volontarjat inkella tgħin lill-barranin regolarment. Skont dan l-indiċi pajjiżi oħrajn li huma aktar ġenerużi minn Malta huma l-Liberja, l-Iran, it-Turkmenistan, il-Qatar u Sri Lanka. Il-Charities Aid Foundation li tħejjed dan ir-rapport qalet li dan l-istudju juri kif ix-xejrid tal-ġenerożità qedhom joqsu kif aktar miljuni ta' nies kienu anqas ġenerużi minn kemm kienu is-sena l-oħra.